Biex il-poplu jara s-serjetà tat-tim maqut li għadu kif eleġġa b'maġġoranza storika kemm għall-Parlament Ewropew kif ukoll għall-Kunsilli Lokali, il-Partit Laburista se jwaqqaf struttura interna li se tanalizza x-xogħlijiet li hemm bżonn li jsiru fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex. U biex iżomm monitoraġġ fuq dawn ix-xogħlijiet huma u jsiru. Dan ħabru il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat meta kien milquh fin-Natur Għawdex. U għalhekk iridu nkunu minn għada stess f'moħħna kif ikollna struttura li nikkoordinaw ix-xogħlijiet kollha li hemm bżonn isiru mal-pajjiż kollu, koordinazzjoni nazzjonali max-xogħlijiet tat-toroq imma wkoll koordinazzjoni lokali biex lin-nies nuruhom is-serjetà illi dak li nwedu aħna nwettquh u li dak li nagħmlu mhux ħajkun xi mod soffokanti ta' kif nippruvaw immexxu l-kunsilli tagħna bir-remote control. Il-Prim Ministru bekk innota li issa l-Partit Laburista għandu l-maġġoranza f'70% tal-kunsilli lokali tal-pajjiż, fosthom għall-ewwel darba fl-istorja dak tal-Belt Valletta. Il-valur simboliku illi kellhom dawn l-elezzjonijiet meta għall-ewwel darba fl-istorja irbaħna l-maġġoranza fil-Belt Kapitali tagħna l-Belt Valletta. Irnexxielna nirbħu maġġoranza l-ewwel darba wkoll f'lokal bħas-Siġġiewi li għal min jaf id-demografija jaf id-diffikultà biex issa għandna dak ir-reġjun ukoll illi hemm bidla ċara. Lokalitajiet li dejjem kienu fix-xifer iżda li l-Partit Laburista rnexxielu jikseb il-maġġoranza tas-siġġiet fihom jinkludu San Pawl il-Baħar, il-Mosta, il-Mellieħa, l-Imqabba u Birkirkara. B'tal-aħħar, il-Partit Laburista jsaħħaħ il-maġġoranza mill-elezzjoni preċedenti. Dan apparti lokalitajiet bħal Furjana, Tal-Pjetà u Santa Venera li bdew b'maġġoranza nazzjonalista u llum għażlu lill-Partit Laburista. Iżda żewġ muturi ewlenin ta' dawn l-elezzjonijiet kienu iż-żgħażagħ biex issa 98 żagħżugħ u żagħżugħa huma eletti f'kunsilli lokali differenti madwar il-pajjiż. Illi dak illi qed niżiraw illum il-moviment tagħna għandu snin sħaħ x'jaħsad minnu. Minnhom minn dawn iż-żgħażagħ għandna 16 illi laħqu sindki, 16 oħra li laħqu viċi sindki, 78% taż-żgħażagħ kollha li ħarġu mill-programm Start ġew eletti fil-kunsilli lokali tagħna. 73 mara ġew eletti bħala kunsilliera, numru inkoraġġanti iżda xorta mhux biżżejjed meta wieħed iqis li l-għan tal-Partit Laburista fil-Gvern u li nofs il-persuni fit-tmexxija ikunu nisa. Iżda fuq kollox, dawn iċ-ċifri storiċi jitfgħu wkoll responsabbiltà ġdida u akbar fuq il-Partit Laburista u t-tim elett. Din hija l-ikbar maġġoranza fl-istorja tal-pajjiż. Titfa' fuqna l-ikbar responsabbiltà fl-istorja tal-pajjiż u din ir-responsabbiltà jien nilqaħħa lest li nġorra l-ewwel wieħed u naraw bil-ħidma tagħna li verament Għawdex u Malta ikunu f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.